Jiem wara l-każ ta' Natalie Williams li nstabet f'sitwazzjoni xokkanti f'kamra imħaffra fil-blat, fil-Parlament it-tlieta fil-għaxija l-Ministru għall-Affarijiet Ewropej u l-Ugwaljanza Helena Dalli għaddiet għat-tieni qari l-abbozz tal-liġijiet dwar il-vjolenza għabbażi tal-ġeneru u vjolenza domestika. Il-liġi tal-vjolenza domestika mistennija tkun konformi mal-Konvenzjoni ta' Istanbul u fiha tresqu numru ta' bidliet. Bidla ewlenija li se tagħti tama lil vittmi ta' vjolenza domestika hi li l-allegat aggressuri kollu jitlaq mid-dar kif jiffaċċja akkużi b'rabta ma' vjolenza domestika. Ħatkun liġi importanti speċjalment għal vittmi, però anke għal min jagħmel il-vjolenza. X'din il-liġi qegħdin ngħidu li min jagħmel il-vjolenza għandu bżonn il-kura u min u vittma ma rridux illi tkun vittma darbtej billi tkun vittma tal-vjolenza u vittma li tispiċċa mingħajr dar għax ikollha toħroġ mid-dar tal-familja wara illi tkun għaddiet mill-vjolenza u dak li ħatkun qiegħda tibdel din il-liġi. L-avviż legali spjega li l-liġi proposta semmi l-pieni ta' reati marbuta ma' vjolenza domestika. Bil-liġi proposta dawn mistennija jolgħu sa massimu ta' 12 sena, fil-waqt li min-naħa l-oħra għandha titneħħa l-pjena ta' iżolament fil-ħabs għaliex din ma toffri l-ebda forma ta' riabilitazzjoni għal ħati ta' vjolenza domestika. L-abbozz ta' liġi ħaseb ukoll fl-ordnijiet ta' protezzjoni fejn hu propost li jżdiedu l-multi għal min ma jimxix mal-ordni imposta u ntefgħu obbligu fuq l-qorti biex kemm jista' jkun malajr. Din toħroġ ordni ta' protezzjoni fuq kull talba u fejn tara periklu ċara l-persuna f'riskju li ssir vittma tal-vjolenza domestika. L-abbozz jiddefinixxi wkoll b'mod aktar ċar x'inhuwa stupru u għalhekk se titwarrab għal kollox l-ambigwità fl-interpretazzjoni tal-liġi dwar dan l-att. Bidliet oħra inkludu dawk fil-kodiċi ċivili fejn jissemma li d-dritt tal-kustodja ta' tfal jista' ma jingħatax f'każ li l-ġenitur ikun instab ħati fuq każ ta' vjolenza domestika. L-abbozz qed jipproponi wkoll il-qorti tagħti rimedju iktar ġust u bbilanċjat lill-vittma u li jibdew jiġu offruti danni morali għaliex il-vjolenza domestika ma tħallix biss danni materjali, iżda jista' jkun hemm riperkussjonijiet psikoloġiċi. Il-liġi proposta mistennija tkompli ssaħħaħ il-funzjonijiet tal-Kummissjoni kontra l-Vjolenza Domestika iżda tpoġġi wkoll obbligu fuq l-Istat li għandu jiżviluppa pjantazzjoni u jikkoordina politika nazzjonali biex jindirizza kull tip ta' vjolenza imsemmija fl-abbozz imressa.